bla privatezza ta' xejn, bin-nies kontinwament għaddejjin minn magħhom u mingħajr ma jistgħu jistrieħu sew. Issa huma għexieren il-pazjenti fuq sododu stretchers fil-kurutur fl-isptar Mater Dei, fosthom fl-Observation Ward 1A, fl-MIU, fl-MITU, fil-Pediatrics Corridor u saħansitra fl-emerġenza. Sitwazzjoni li qiegħda kull ma jmur tiddeterjora hekk kif il-Gvern qed ikompli juri kemm ma kienx preparata għaż-żieda qawwija u f'daqqa fil-popolazzjoni. Din is-sitwazzjoni li issa ilha xhur tippersisti ma jidhirx li se titjib fi żmien li ġej, minkejja li dan iż-żmien tas-sena mhux meqjus bħala wieħed li normalment jara xi numru ikbar mis-soltu ta' pazjenti rikoverati bħal ngħidu aħna fl-istaġun tal-influwenza. It-tobba, l-infermiera u l-ħaddiema l-oħra tal-isptar qed ikollhom piż kbir ħafna fuqhom hekk kif iridu jlaħqu ma' aktar pazjenti li la hemm riżorsi infrastrutturali u lanqas umani biex ilaħqu magħhom kif suppost, b'riżultat li qatt ta' ħaddiema mediċi qed jispiċċaw ibatu minn burnout. Dan appart il-fatt li minkejja l-isforzi ġenwini ta' dawn il-ħaddiema, is-servizz li qed jingħata lill-pazjenti qed ikun limitat iktar mis-soltu biex jippruvaw ilaħqu ma' kulħadd. In-nuqqas ta' pjanar li qed joħloq problemi fl-akkomodazzjoni, fl-edukazzjoni u f'diversi oqsma oħra qed iħalli effetti xejn pjaċevoli anke fil-qasam tas-saħħa, qasam li pajjiżna fl-aħħar snin kien jeċċella fih, iżda li issa qed ibati l-effetti ta' gvern li ma jippjanax u li moħħu biss biex iżid l-ekonomija bin-numri u li ma kienx kapaċi jifrex is-surplus biex il-Maltin u l-Awċin ikollhom servizz mediku aħjar.